Kollox jinsab lest biex għal sena oħra tittella l-istrina l-għada tal-miliet. Din is-sena l-istrina għandha anniversarju speċjali, dan għaliex l-istrina din is-sena tagħlaq 26 sena mindu saret l-ewwel darba u għalhekk it-tim tal-organizzazzjoni qed isejjaħ l-istrina ta' din is-sena bħala dik li għandha il-Lucky Birthday. Bħal kull sena kollox se jsir bris il-Malta Community Chest Fund Foundation f'maratona ġbir ta' fondi ta' 12 sija fejn il-pubbliku mħeġġeġ jagħti mill-ftit li jista' għal din il-kawża tan ġusta. Fis-sigħat li għaddew iċ-Chairman tal-Bord Amministrattiv tal-Community Chest Fund, John Huber, u rappreżentanti oħrajn tal-Fondazzjoni żaru l-kumpless sportiv ħal-Kirkop fejn propju ser issir l-istrina. Din hija tielet istrina taħt il-patronċinju tal-President George Vella, iżda l-President u s-Sinjura Vella mhux ser jattendu fiżikament għal din l-edizzjoni. L-istrina tibda f'nofsinhar u tibqa' għaddejja sa nofs il-lejl fejn matul il-ġurnata Net Television se jkun qed ixandar din il-maratona sabiex jinġabru fondi għal dawk l-aktar fil-bżonn.